Il-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat jinsab maqsum f'azzjoni li qed tappoġġja fil-pubbliku lil Viċi Prim Ministru Chris Fern u oħra li qed tiddefendi lil Ministru Konrad Mizzi li għandu s-sosten ta' Kastilja. Sorsi fil-Partit Laburista sostnew li Chris Fern kien ħada bi kbira meta Kastilja tajret lil Godfrey Farrugia mill-Ministru tas-Saħħa u minn floku għamlu lil Konrad Mizzi biex dak li għamel fil-kuntratt tal-Power Station il-ġdida jagħmlu wkoll fil-beħ ta' 3 sptarijiet. Is-sorsi jgħidu li Chris Fern kellu kliem jibes għal Prim Ministru dwar id-deal mal-Vitals. Kien biss wara li nkixef li kellu kumpaniji sigriti fil-Panama li l-Prim Ministru kellu jnaħħi d-Dekasteru tas-Saħħa lil Konrad Mizzi u jagħtih lil Chris Fern. Kieku m'għamel hekk, Fern allegatament kien jirriżenja. Malli daħal fil-Ministeru tas-Saħħa, Fern mill-ewwel beda l-proċess biex ingħadda fil-ħmieġ li sab. L-ewwel billi neħħal mill-Ministeru fejn kellu uffiċċju u saħħa kbira lill-konsulenta Joseph Muscat Neville Gafa li kienet jaffaċċja akkużi fil-qrati b'relazzjoni mal-viżas għal persuni Libjani. Issa sirna nafu wkoll permezz tas-sit Shift News li Vitals wara li telqu minn Malta b'50 miljun euro ta' flus il-poplu bijaw 3 sptarijiet Maltin u Għawċin għal euro wieħed biss waqt li ħadu miljuni oħra li għaddew minn strutturi finanzjarji f'Dubaj. Propju ftit tal-ġranet ilu, Chris Fern iddikjara li l-kuntratti li sar bil-barka ta' Konrad Mizzi fejn Vitals jixtru l-mediċini kollha għall-isptarijiet mingħand kumpanija waħda, it-Technoline Limited, jiġi null. Shift News żvelaw dokumenti li juru kif flejjes il-poplu li marru għand Vitals intużaw biex inxtara Technoline li sussegwentament kienet qed tieħu tenders mediċi kollha fl-isptarijiet Maltin. ċirku vizzjuż fejn flus il-poplu iduru għal il-ftit u saħansitra jitilqu l-barra f'kontijiet sigriti. Dan kollu bil-barka ta' Konrad Mizzi. Sorsi fih dan il-Partit Laburista ddeskrivew kif is-sitwazzjoni ta' tensjoni bejn dawk ta' Fern u dawk ta' Kastilja saret insapportabbli. Barra minn hekk ta' Kastilja qed ixerdu xnijat li Chris Fern qed ipaxxi lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li fetaħ kawża kontra Vitals biex iġib l-isptarijiet pubbliċi lura għand il-poplu. Waqt il-programm Thank You fuq Net Television, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li dan kollu juri li l-veru qasma fil-pajjiż tinsab fil-gvern b'żewġ ministri ewlenin jattakkaw lil xulxin waqt li l-poplu jħallas. F'Xarabank Adrian Delija ddikjara li hemm bżonn ta' investigazzjoni indipendenti biex tistabbilixxi fejn qed imorru flus il-poplu.